L-Air Malta mhijiex sempliċement linja tal-ajru li tintuża minn min isifar għall-btala. Bħala linja nazzjonali, l-Air Malta għandha programm ta' kuxjenza soċjali. L-Air Malta ġġor stretchers ta' pazjenti u trabi f'inkubaturi li jkollhom bżonn kura fi sptarijiet barranin. Tant li bejn Jannar u Awwissu ta' din is-sena, il-linja tal-ajru ġaret 13 il-pazjent fl-istreċer, żewġ trabi f'inkubatur u 16 il-persuna b'saqajja miksura. Ma' One News, id-deputat kap kummerċjali tal-Air Malta Joseph Gallia fisser kif għal kull każ l-Air Malta toffri li tħalli d-9 postijiet vojta biex ikun akkomodat l-apparat tal-pazjent, dan bispejjeż għall-kumpanija. Ħafna drabi dan mhux każ nippjanaw ħalli nkunu nafu ġimgħa qabel ġimgħatej qabel ġew ma' każijiet urġenti li aħna jkollna bżonn niskomodaw ukoll xi passiġġieri nifqu nbijaw is-seats tagħna biex ikun nista' nakkomodaw dak 9 seats. Fil-fatt l-Air Malta tagħti preċedenza għal dawn il-każijiet anke meta l-postijiet ikunu diġà imbijaw. Jekk għandna ġa passiġġieri jekk l-ajruplan ġa qiegħed mimli, jridu nikkontattjaw ammont ta' passiġġieri biex nitolbuhom li imorru jew fuq flight oħra l-għada jew fil-għaxija biex aħna nista' nakkomodaw dal-istretcher. Ħafna drabi ikun hemm nies li jkunu diżappuntati, forsi diżappuntati bl-Air Malta għax aħna skomodajnihom, imma aħna nafu li d-dmir tagħna jekk pazjent għandu bżonn imur għall-operazzjoni ejdu nakkomodaw. Fis-sentin li għaddew l-Air Malta ġarret 52 stretcher, żewġ inkubaturi u 36 persuna b'saqajja miksura. Li kieku l-Air Malta ma toffrix dan is-servizz l-isptarijiet Maltin ikollhom jikru Air Ambulance kull darba. Gallia sosteni l-Air Malta tagħmel ukoll ġbir regolari ta' fondi għal att ta' qdiet filantropiċi. Jekk inti sejjer biex tivvjaġġa għall-vaganza jew sejjer forsi għal trip ta' business, bej airline u oħra m'hemmx daqshekk differenza. Meta taħseb imma l-Air Malta x'tagħmel għall poplu Malti u Bawċi m'hawnx airline oħra li toħroġ barra minn triqta biex takkomoda l-bżonnijiet li għandhom bżonn in-nazzjon tagħna.